Id-deputati tal-Gvern votaw kontra li l-Kumitat dwar l-Standards jadotta r-rapport li għamel il-Kummissarju George Hisler li kien sab li l-użu ta' fondi pubbliċi minn Ministru Carmelo Abela għal reklami biex jippromuovi lilu nnifsu kienu fiksur tal-kodiċi tal-etika. Il-Ministru Edward Zammit Lewis u l-Whip Laburista Glenn Bedingfield votaw kontra u fl-ispjega li ta' Zammit Lewis ingħad li huma għamlu dan għax ir-rapport ta' Hisler kien jesprimi biss opinjoni. Minnaħa l-oħra l-membri tal-oppożizzjoni fuq dan il-Kumitat, Therese Komodini Kakija u Beppe Fenek-Adami, argumentaw li dan ma kienx sempliċi opinjoni, iżda deċiżjoni tal-Kummissarju maħtur propju biex jiddeċiedi dwar l-aġir ta' persuni fil-ħajja pubblika kien sab ksur tal-kodiċi tal-etika fl-aġir tal-Ministru Carmelo Abela. Fid-dawl tan-nuqqas taqbil id-deċiżjoni finali waqgħet fuq iċ-chairperson tal-Kumitat li Speaker Angelo Farrugia li minnaħa tiegħu wara li ddelibera għażel li jastjeni milli jivvota biex ir-rapport ma jistax jiġi adottat. Fid-deċiżjoni tiegħu li Speaker spjega li qabel ma' diversi punti li jagħmel il-Kummissarju l-aktar dwar ħtieġa ta' linji gwida ċari dwar reklamar minn persuni f'karigi pubbliċi. Qiegħda tassiem il-tu oppożizzjoni fiċ-ċirkustanzi li żviluppaw, però tirrakkomanda u tikkondividi dak li jaqbel miegħu anke l-Kummissarju Standards kif suġġerit fil-laqgħa 16 tal-20 ta' April tad-sena li għandu jkun hemm linji gwidi applikabbli għall-edvert li jsiru minn żmien għal żmien minn xi eżekuttiv. Għalhekk is-serja qiegħda tassiem. Id-deċiżjoni tal-Kumitat tindika li issa l-Ministru Carmelo Abela mhux se jkun qed jintalab li jirrimedja s-sitwazzjoni billi jħallas lura il-flejes li nefaq.